هاليلويا. Gloria للمولى. نلقاكم إخوة مالتين وعوتشين وفاميليا ريفر اوف لاف مفروشة مدوار مالطا وعودش على سيرفيس سبيشالي اللوم اللي عندنا مستدن سبيشالي لي نمن لي حاتدبيركو وحاتدو بيشير بالكلمة للمولاي بوجه فوق قلبه. نشتيكم تاتو تشابشي بتا ويلكم وكل السلوات وتتفال تدين الدار تدين الفاميليا دومينيك كاميليري. هاليلويا. ليلة طيبة. نشتاق قبل نبداو طالبة الأولانيات كيف دل-ħajnat الليلة وdak kollu li jsir hawnhekk huwa dejjem għall-glorja tal-Mulej biex jiġi glorifikat ismu u biex tiġi edifikata l-Knisja l-ġisem ta' Kristu. Hekk Misser Qaddis itolbu mija jaħwa hekk nippreparaw qlubna għal dak li Mulej jagħmel illejla u jgħid. Misser Qaddis nollulek dan li ħajsir lejla dan il-messaġġ li inti ippreparajt u ħejjejt. Nitolbuk Mulej biex kol qalb hija receptive jibda minn il-wieħed li aħna disposti biex nirċievu. U Mulej nitolbuk biex dak kollu li ħajjenat il-lejla jġib glorja l-ismek Mulej iqawwi u jinkoraġġi l-qlub ta' daw li qegħdin preżenti u dawk li qed jisimgħu online. Għax inti Mulej m'għandekx limiti, tista' tisimgħu 10 snin oħra dan messaġġ u xorta il-Mulej l-Ispiritu jaħdem għax il-Mulej huwa omnipreżenti, huwa barra l-ħin. Għalhekk Misser Qaddis nollulek dan is-servizz tal-lejla Mulej nollulek il daw kollha Mulej li qed jisimgħu dan messaġġ biex inti Mulej tagħmel opra ġdida fina Mulej hekk kif inkomplu nitalmu u nikbru fil-kelma tiegħek Mulej u nkomplu nikbru fl-imkien u nitħeġġu biex insuru iktar nixbħuk f'isem Ġesu Kristu. Nixtieq li anke kwad jaqbad il-Bibja tiegħu illejla hekk nagħmlu dal-ġest joġobni anke meta jiġi Bishop Tom Brown iħobb jagħmilha u nammiraħħa fiħġi anke il-missier tagħna spiritwali jagħmilha. Qabdu l-Bibja f'idejkom u għajdu din warajja bil-fidi, ovvjament għax aħna ma nagħmlu xejn mingħajr fidi. Din hija Bibja tiegħi jiena nemminha minn ktieb sa ktieb minn oxxa sa oxxa. Jiena nemmen dak li l-Bibja tgħid li għandi jiena dak li l-Bibja tgħid li jien. Jiena sejjer il-fuq u mhux t'isfel, jiena r-ras u mhux id-demb, jiena sejjer minn glorja għal glorja u għadtu għad iktar ma ħankun l-istess imma ħan niġi trasformat bil-kelma qaddisa ta' Alla f'isem Ġesu Kristu. Amen. Nagħtu ċabċi pal-Mulej aħwa għax jistħoqlu. Alleluja. Nixtieq qabel l-ewwel nett ningrazzja il-Mulej, ovvjament, ta' din l-opportunità li tani permezz tal-missier spirituali l-apostlu ta' dan in-nazzjon u l-missier ta' din id-dar u l-om spirituali, Pastor Gordon u Pastor Mariela, ningrazzjakom ta' din l-opportunità li fdajtuni biex naqsam din il-kelma li l-Mulej jixtieq jagħti u nemmen jinkoraġġi l-Knisja f'dan iż-żmien. It-titlu tal-messaġġ lejla jismu bl-Ingliż edha Reigniting Our Fire for God, għax il-nos bl-Ingliż edin għax raġuni. Ma ħeġġeġ kebbes in-nar tiegħek għal Alla. Ħafna drabi il-Mulej tafu jedinna ejjew bħat tfal żgħar. U x'jiġifieri meta jgħid ejjew bħat tfal żgħar? Bażikament ejjew b'dik l-innoċenza, b'dak il-fervur, ejjew b'dik il-ċertu ħeġġa. Inti meta tara tifel żgħir ġej biex jiġi għand missieru jew jiġi għand ommu, jiġi b'dik iċ-ċertu eċitament, dik iċ-ċertu ħeġġa, dak il-ferħ li jaf li ġej għand xi ħadd li mhux biss iħobbu u jixtieqlu l-ġid imma xi ħadd li lest itih kollox, lest jagħmel kollox għalih u l-missier tagħna propju kif tindena kelma ta' l-libnu, mhux bad ta' l-libnu, tagħna kollox. Għalhekk aħna nista' niġu bil-konfidenza kollha quddiem Alla l-missier il għaliex huwa ġa tagħna kollox u kif ħanaraw anke mill-kelma li nappoġġielna f'pożizzjoni fejn aħna llum nistgħu niġu bil-konfidenza kollha, bil-qlubija kollha
f'qudiem it-tron tal-Missier. Sewa, biex dak kollu li għandna bżonn nitolbuhu huwa jagħtihulna dejjem fl-isem ta' Ġesu Kristu. Nixtieq nibda aħseb ftit. Meta kont tifel jew tifla, sewa, jekk inti raġel inti kont tifel, jekk inti mara illum tifla m'hemmx in between, sewa, hija ħaġa ovvja imma llum l-ovvju ħafna drabi mhux ovvju ħafna nies. Allora tittejdu wkoll. Halleluja. Kien hemm xi ħaġa li inti kont eċitat għalih jew għaliha, xi ħaġa li inti tant xtaqta. Jien naf fil-każ tiegħi, jien naf jew dejjem il-mami immorru l-belt u jtnixxi karozza ġdida, dejjem. Kull darba jidħol belt jtumur f'ħanut partikolari u jtnixxi karozza. Jekk ma ġiġ li nbirka karozza, jisa waqgħet id-dinja, għax jiena nħobb il-karozzi, u apparti nħobb il-Playmobil u affarijiet oħra. Ikkom dak iċ-ċertu eċitament, f'dak kien hemm xi ħaġa li inti kont eċitat fuqha u meta ħatta din ħaġa, jew meta kwistajta, jew meta ġitek, jew tawilek, whatever. Iprova immaġina, ftakar ftit, kif ħassejtek once li ġitek dik il-ħaġa. Kif ħassejtek meta inti irċevejt dik il-xi ħaġa li inti tant kontilek nixtieqa naf jew ngħidu ġeġa rajjes. Waslu għaż-żwieġ. Ilhom jixtiequ ħafna xulxin, ħadmu xulxin ma jistax joqgħdu minn xulxin fl-aħħar wasat il-ġurnata tagħhom, għadu kif kellna t-tieġ taħuna u hekk, ħadna gost u saġġejt ieħor bil-grazza tal-Alla, nifirħu maħutna li tant ikunu ilhom jistennew xulxin li issa fl-aħħar wasat il-ġurnata li tant ilhom jaħdmu għalija dak il-fervur, dak l-eċitament. Fa issa jiena ħaninaqgħad ma' dil-persuna li tant iġġennint warajja u ma nistax noqgħod mingħajrha. Ejk kif tħossok dak il-fervur, dak l-eċitament. Mhux hekk, jekk ma jkollokx eċitament, tipo, all right, issa nak il-ġimgħa d-dieħla jiena. Wow. Nice relationship, Ma nafx, inti tkun eċitat biex tarħal persuna, sewwa, tkun eċitat biex għattajħin maħħa, kull jien naf, jekk inkollu video chat, inkollu t-ċempel, messaġġi ma jiqfux, jekk istaf anka f'nofs tal-lej. Jien niftakar fil-bidu, eżempju, anka ġili għamilt li l-isħaħ, imqajjem kważi ma illum il-mara tiegħi ma nteja, sewwa għax jitgħaddem bħala ners, nitkellem magħha u ladan isi l-imċempel, min jafni jaf kif nqum fil-ħodu jiena, sewwa. Issa ħanaqdu dan li qed ngħidu viżavi il-mulej. Tafu għal-skrittura, sewwa x'jgħidlek fl-Apokalissi, għarajt famużafa nafuha fejn Ġesu qed ikellem dak il-Knisja ta' Efesu hawnhekk, sewwa fejn jgħidilhom morru għall-ewwel imħabba. Ma ħanibdew mill-vers wieħed. Morru hemm, morru Apokalissi 2, vers wieħed. Hekk tikemmel il-Knisja ta' Efesu hawn. U di hawnhekk toġobni anke kif il-mulej jiddilja mal-poplu tiegħu li inti mhux ġast isma' għandi hekk kontrik. Imma l-ewwel tibda bil-pożittiv. Di anke meta kont qed nistudja fil-psikoloġija, anke fis-soċjoloġija, kiedu il-Berger method, l-ewwel tibda b'xi ħaġa pożittiva, namira difu, vera namira għax vera nieħu gost. Imbagħad però nixtieq li f'dil ħaġa taħdem fuq jew dil ħaġa nħoss li nqast u tispiċċa b'xi ħaġa pożittiva mbagħad. Tifhem? Biex inti dak li jkun dejjem qed tedifika, dejjem qed tinkoraġġi mhux in-negattiv biss. Ħafna drabi anka l-iskola, anka l-iskejjel stess, jien naf ħafna jew ħafna ġenituri whatever, ngħidu negattiv u ma pożittiv ma ngħidux. U inti dak li jkun tinkoraġġih, tibnih mhux ġast tara ħażin biss, hija ma doffi da, ħażin biss għandu m'għandu xejn tajjeb, ħaġa waħda tajba. Tifhem? Mela, Apokalissi 2, il-lanċu tal-Knisja li hemm f'Efesu iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu seba' kwiekeb f'idu l-leminija, dak li jimxi fost is-seba' kandilabri tad-deb. Ara ġej, ħajibda bil-pożittiv. Xi ħobb fil-poplu tiegħu. Jiena naf l-opri tiegħek, l-opri mhux ta' Pavarotti sewwa. L-opri il-good works tiegħek, ix-xogħlijiet li tagħmel għalija. Tifhem li aħna ħanġu ġudikati fuqhom fl-aħħar ta' żmien. Il-Kristjan tinsewx ħajġi ġudikat fuq x'għamilt inti għal mulej, x'għamilt bil-Vanġelu tiegħi. Sewwa?
Jina naf l-obi tijek u l-kedet li tiħu u s-sabar tijek. Naf li int li ħżina ma tiflaħxa l-jom u li ġast ħarriġ li dawk li jridu għata post li bla mawma u sibtom qarriqa. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba fismi. Għaket, mażimet għet jgħid naf kemm tissofri persekuzzjoni minħabba fl-isem tiegħi. Alright? Di ħaġa li ħafna Kristjani torokom widnejha. Sewa, fej Ġesu jgħid ikollu b'abbundanza iktar ommijiet missijiet għali ma mbagħad l-aħħar biċċa naqbżuha dik għax ma tantx oġobni. Imma hemm dak li Ġesu. Anka persekuzzjonijiet. Sewa? U mhux biex jaqtanna qalbna, imma jekk dan għamluh li għal Ġesu ħajamluh lilkom ukoll. Imma taqtawx qalbkom għax jien ġa irbaħt id-dinja. Halleluja. U għadek me jgħid. Vers 4. Imma kontra tiegħek għandi din li inti ħallejt dik l-imħabba li kont rejt fil-bidu. Bl-Inglis intu aħjar, toġobni iktar bl-Inglis. L-Inglis jgħidlek. Vers 7. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love, il primo amore. Hemm diska bit-Taljan kantaw il mio primo amore wkoll. Sewa, l-ewwel imħabba meta jkollok dak l-eċitament, dak il-fervur. Bħal dak it-tifel, kif edna dak it-tfal li jiġu innoċentament, jiġu għandek dak il-fervur b'dik l-imħabba ħad isplodi. Sewa, fil-bidu hekk konna. Aħseb ftit nibda minn il-ewwel wieħed, ta' ġifieri da li ovvjament qed nitnaqsam magħkom, ovvjament il-mulej qed tiddilja jew ġad dilja miegħi minnu sewwa. Imma aħseb ftit, meta iltqajt mal-mulej verament, mhux għax smajt bih. Sewwa, b'rispett kollu jiena bħala Kattoliku ħafna snin smajt bil-mulej, imma bil-mod tiegħi kont inħobbu, imma meta kelli nkontru ħaj ma' Ġesu ħaj, mhux għax smajt bih x'għamel fuq ktieb tal-iskola jew man xi ħadd. Ħaj, meta esperjenzajtu għalija l-ewwel darba, hemmhekk il-folja nqalbet. Ftakar ftit kif kont ħossok inti, meta ltqajt ma' Ġesu l-ewwel darba. Ma tistax tieqaf taħseb fuqu, ma tistax tieqaf titkellem miegħu, ma tistax tieqaf tgħid in-nies fuqu. Ma kull min tiltaqa' jkunx familtek jew tax-xogħol, dejjem titkellem fuqu. Għaliex, għax inti qed titħabbeb miegħu iltqajt mal-lover of your soul kif jgħidlek bl-Ingliż. Allura inti ma tistax iżommu għalik. Sewa, jekk jiena nħobb il-marti u fejn nħobba u ħan iżżewwiġha, pereżempju, għajt immaġa ftit ta' żmien senilu, konna għadna rajja sinu għantej ħan iżżewġu. Niżżewġu u mbagħad imma Tommi iżżewwiġ tajjin. Vera, hekk qed li xejn. Iżżewwiġtu kulħadd tgħid isma' jiena ħan iżżewġ dik li ma tant inħobba nixu niżżewġu qed tifhem. Għandek fervur. U fil-bidu hekk konna, żgur, inti ma tistax tieqaf taħseb fuq il-mulej inkun titkellem bil-lingwi kif ġafiet id-don tal-ilsna wkoll. Sewwa titkellem bil-lingwi tqattal ħin miegħu il-kelma mhux taqraħ tikola. Sewwa tikola u terġa' tikola u qatt ma tixba' minnha. At one point ġara. Xi ħaġa ġrat. Fejn inti mbagħad isek bil-mod il-mod u issa mbagħad naqraħ iktar tard fejn kasi kelma. Tħoss dik il-naġing tal-ispiritu, jgħid fit-triq, mur kelmu, mur jgħidilha Ġesu jħobbok. Għax jitu ma tal-gowsa, għax inkalla jelaqli, sa ġiet nixxi l-ħobs. Ma jekk forsi titħabija di, jew taqbad, jekk jaqbad jajajni fostati, ħajiksirni da. Mela at one point ġa xi ħaġa fejn inti klif dak il-fervur, sewwa, u ma bqajx f'dak iż-żielu għall-mulej. U issa nispiċċaw f'dik il-imbirka kelma familjarità. Sewwa fej jidu noqgħdu ħafna attenti minna x'inti l-familjarità toqtol. Familiarity kills. Jekk jiena il-marti noħodha for granted, eżempju. Jien naf, f'affarijiet żgħar ta' mhux qed ngħid f'affarijiet kbar, ta' f'affarijiet żgħar tibda. Eżempju jien naf thank you ta' tal-li pereżempju sajjar lillum. Jiena pereżempju nipprova mux għetnejt li imperfett, mux għetnejt li dejjem namela, ma niprofa, per esempio, meta s-sajja jien naf, n-komplementaħħa, u nordela, thank you ta' di, u proset, per esempio, koma ġobni da, jew koma ġobni da li kell, semma ta' l-ħadda ma' chicken breast. Wow!
bil-bacon, il-repjat bil-mushrooms, wawa wiwa, Tela, thank you, tela vera tajjeb ġi, vera ġobni. Sawa, ħaġa sejra. Illum, per eżempju, għal-Italili, il-biħ, per eżempju, għal thank you, ta' li ħuvjak li naqattu għapet, tipo, mux għal thank you, sawa, għaxrit, mux għax, ħajkon ħuvjak tu għapet, għax inkellek tiġi, le, sorry, jien għaxrit namela, u mux għal thank you, ma bat fissassin, ħad gost li għalk li thank you, mux għal thank you, imma u rrit li apprezzat. U jiena nagħmel istess magħha. Allura ma tħallix il-familjarità tikollok iż-żwieġ, tikollok ir-relazzjoni. U mhux fi żwieġ biex tista' tkun mal-bader, mal-oħt, mal-missier u x'inhi. Ma' kull minnu, sewwa. Ġifieri nnoqogħdu ħafna attenti minnha di għax. U l-mulej l-istess ħaġa. Jekk aħna niġu familjari, u hija leba sejek nisa, u hija mux għak namel soltu fej kastijaj, u hija mux leba, u hija mux għamel worship, klemmeku naħx naqbat indoq mux xort, u proset. Għed nitfaxħa fuq jħalli sewa, għax jina kontabli daqskom, anzi jina kontabli ktar minnkom, għax issa nitkellima l-kelma. Sewa, ġifi, jekk ħana għaf dak il-punt jina, not attent. Suppost jixħadu li l-alarms, tixħel bozza. Suppost. Jekk kuxet tixħel dik il-bozza, problem iktar. Għax ma kuxet tixħel dik il-bozza, mela u mux tħoss dik il-nudging tal-Ispiritu, u mux tħoss, taf inti l-Ispiritu Santu inti, he convicts, mux condemns, he doesn't condemn, he convicts. Ix-xitan jiġi biex jikkondem, kif tejda bil-Malti? Jikkondannak, thank you, jikkondannak. L-Ispiritu tal-mulej lex jagħmel jgħidlek inebħek, thank you, inebħek mhux biex iġelek tħossok ħażin. In a way, jekk tħossok ħażin dak huwa sinjal li inti mela qabel għandek l-Ispiritu Talla qed imnikket u titnikket suppost hekk għandek l-Ispiritu Talla u qed tagħmel xi ħaġa li mhux sub in-line mal-Ispiritu, in-line ma' dak li jgħid Alla. Imma hemm differenza bejn inti u bad tħossok kundannat, sewa kif jagħmel xitan l-ewwel iwaqqek u mbagħad Ekka, ħatfaħa fuqi. Basta tiġi praise the Lord, un bat ma tafx għamit il-bira inti. Basta, halleluja. Dik kondanna. Il-mulej ma jagħmilx hekk. Bħala missier, il-mulej iweddeb il-dawk li jħobb, imma bimħabba biex jibni, mhux biex ikkisser. Hemm differenza kbira. Minnu missier jaf x'qed ngħid. Sewwa? Jgħallhom il-ġurnata bil-grazza Talla missier ukoll għadu fl-ispiritu, għadu f'saqomu ma missier xorta. Sewa, jibbat jimoħna trawna bit-tifel, b'nowa. Ġifiri, l-istess ħaġa, jina ħan ikkorreġi l-ibni, jekk jemma ġaġazina, u hija nifmek, u hija ħassadek zej, u nifmek. L-skuza li anka ħna stess, u Alla jifimni, mux kaħattak jgħamelu, u hija, ma lej jifimni, jekk jina għafetnu, pol, ma lej jifimni. Ma suppost jekk jiena vera għandi l-Ispiritu Talla fija, suppost naf li naffajt mhux hekk imorru mhux hekk. Mela, ġifieri il-familjarità aħna noqogħdu attenti ħafna minna għax toqtolu. U biex nerġgħu niġu għal dak is-sens ta' bl-Ingliż hemm differenza bejn wonder W-O-N-D-R-E u wonder W-A-N-D-E-R. To wander off bil-A tiklaq lem, he wandered off. Wonder bil-O, sens ta' wonder. Kemmu sabi, wow, sens ta' aġeb. Għana fil-mati nejdu, isu aġeb da, mux dak it-tip ta' aġeb et nejt jena, all right? Sens ta' O, bl-Inglis O, sens ta' ek, lallu, wow. Et tifem? Tistaġeb, bil-mati nejdu tistaġeb, ma tanċanna klim, bil-mati tistaġeb. Sawa, bl-Inglis a sense of awe, u innu tawa fit-tfal, di tara ħafna. Jien naf, iġini ta' tiħtoj, whatever, iġini twur pożdid, wow, kemmu sabiħ dal-pjanu, illallu, hemm dik is-sens ta' ċitament, hemm dik is-sens ta' għax hemm l-innoċenza wkoll. Ġesu xedinna, ejja għandi bħal tfal, Mattew 19, 14, ħallu t-tfal iż-żajġu għandi għax tagħhom ja sena ta' smewiet. Xed jedinna jew bħal tfal. Ovvjament, hemm differenza bejn childish u childlike, all right? Jiena ħobb niċċajta,
min jafni jafu xkarottu jiena, sewa jiena għandi 32, imma minn ġewwa xorta nibqa' 9 years old, jiena xorta 9 nibqa'. Anke kieku kolli 90 sena, xorta nibqa' 9 minn ġewwa. Nibqa' ta' kien 9-year-old. Tifhem, sabiħ tkun bħat tfal, sabiħ. Mela, għax kbirt. Tifhem, bħat tfal, imma mhux childish, childlike. Sawa? U ġesu għakida niġu b'dik l-innoċenza, dik l-eċitament. Isma, aħna deħlin u d-dimerja rejiet, ta' mux ċajta, ġifri inti fil-ħin, jakkux fil-ħin tijak mal-mulej wahdek, fil-kongregenza u għek, waqt il-waqt, ixini, aħna deħlin u d-dim l-alla tal-eżerċti, ver rejiet, dak l-univers l-assista Jesu, għaraj, dak li l-lek jafek iktar mill-li taf li l-lek nifsak inti, għandu xċarkol ta' rasak madut, u jgħu mandek xċarf rasak jafek inside out. All right? Ġifiri, jafek ta' mill-li taf li l-lek nifsak inti. Sawa? U l-tamil kiku kont l-uniku persuna fid-dinja, l-unika wieħed ta' xorta kien jibat il-libnu biex jiġi kapuljat fuq s-salib, għalik bis kiku inti bis kont xorta kien jamela. Wi għalek il-Bibja tgħid mbagħad araw ximħabba qawwija li għandna nissejħu li talla, mhux tab xejn. Ximħabba qawwija, what manner of love is this? Bl-Ingliż ġobni iktar, what manner of love? Għax aħna ma nifhmuwiex l-imħabba agapi. The agape form of love, God's kind of love, l-imħabba ta' Alla. Sawa, li aħna jekk m'għandekx ispiritu tal-Alla mhux ħadd tifhimha, m'għandekx chance, no way. Għax ikun ispiritu tal-Alla biex inti tħobb kif il-mulej jħobb. Issa ġejja konferenza fuq l-imħabba, grazzi Ġesu, ħan nisimgħu ħafna fuqha di, u dejjem smajna fuqha, imma kemm hemm xi tallem. Dejjem hemm xi tallem, dejjem hemm xi tikber fuqha. Sawa? Alla kif ħanitħeġġu, kif ħanerġgħu bl-Ingliż to rekindle, kif ħanerġgħu nqabdu dak in-nar, nixgħu dik il-fjamma nerġgħu għall-mulej. Sawa? L-mulej tinsew taf xedinna Ġesu, ma jtkomx, aħjar ma jtkomx tkunu la kies ħola as, ma jtkomx tkunu birda, lukewarm bl-Ingliż. Fieter, eżatt. Sawa? Għax noqbżoqkom imħalli. Tal-bizza di, tal-bizza. Kif aħna suppost Ġesu ġeja Knisja glorjuża, sawa? Knisja taħraq, tbaqbaq, bin-nar iħeġġeġ għalih, mhux hekk? Issa, kif ħanżommu dan in-nar aħna ibaqbaq għal-mulej? Number one, li narfu x'għamel Ġesu għalina. Kun naf inti x'eredità għandek fi Kristu. Ġifieri, mhux ħanidħol ħafna fuqha għax inkella konferenza sieħa għandek fuqha di, sewwa, imma kun naf min inti fi Kristu għandna kif sestina kors. Issa, milux, fuq il-ġustifikazzjoni, righteousness bl-Ingliż. Bl-Ingliż ma toġobni iktar, kultant ċertu klim bl-Ingliż idu aħjar, righteousness. We are righteous before God. X'inhi hija righteousness? X'inhi ġustifikazzjoni? Għoddu minn mulej. Li jiena nidħol illum il-ġurnata jekk inti fi Kristu illum il-ġurnata, jekk inti tajt ħajtek il-mulej, Ġesu il-mulej u s-salvatur tiegħek. Sewwa, is-sit u s-salvatur tiegħek. Salvatur għax u salvak biss u biss salvak u ħadd iktar u sit għax tagħmel jgħidlek hu. Inti llum righteous. Sa dik kelma righteous x'jiġifieri? 50 kliem li inti jiena u inti llum nitlu fil-preżenza tal-mulej. We stand in the presence of God. Bil-konfidenza kollha, bil-boldness kollu, mhux arroganza, titħawdux arroganza ma' konfidenza. Konfidenza bħala awliet. Minar sens ta' guilt, bl-Ingliż, minar sens ta' kondanna, minar sens ta' inferiorità. Esta sew, minar sens ta' inferiorità. Ġifieri, x'qed ngħidu għaw? Li jiena u inti tinsewx aħna għandna l-Ispiritu tal-Alla fina, mhux hekk? Jekk once inti twilit mill-ġdid, Alla ddeposita l-Ispiritu tiegħu fik, inti twilit mill-ġdid għalhekk born from above, twilit mis-sema. L-Ispiritu tiegħek int għandek l-istess DNA tal-mulej fik. Mela allura u l-Bibja tgħidlek li aħna mpoġġin fej Kristu, seated in heavenly places with Christ, miegħu. U Kristu fejn qed illum? Fuq l-lemin
seated bil-qeda fuq il-lemin tal-Missier u aħna poġġijin miegħu. Ma jekk aħna poġġijin ma' Kristu. Impoġġijin miegħu fuq in-naħa tal-lemin tal-Missier u li righteous inti tfisser li tidħol qudiem il-preżenza tal-Alla mingħajr sens ta' inferiorità, mingħajr sens ta' kundanna, daqs kieku qatt ma dniebt għalhekk justified just as if I never sinned. Mela aħna din fuq l-istess livell ta' Alla. Mhux maħniex Alla, jien m'iniex Alla, imma dak li ġo fija jiena llum ġurnata l-identità tiegħi u għalhekk ix-xitan illum qed jagħmel qed jagħmel għax hekk ikisser l-identità tal-bniedem għaraw x'qed jiġi hemm barra. Sewwa, once taf l-identità inti minn inti fi Kristu u dija xi ħaġa li dejjem tikber fiha, mhux qed nikun li wasalt ta' jiena, far from it, imma il-mulej jgħalmek. Il-mulej jgħalmek. Sewwa, il-folja tinqeleb anka kif taġixxi, kif titkellem, sewwa. Allura inti tbagħt tkun taf minn inti fi Kristu morru Efesin 1, morru hemm. Vers 3, ninħobba ħafna di waħda minn dak l-iskritturi li toġobna ħafna jiena. Minn vers 3, xejglek. Ups, għadha bl-Ingliż. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna biftit barkiet spirituali. Xtejt il-Bibja? Li berikna, b-99% tal-barkiet, rajta ħażin. Kull barka, every blessing, kull barka spirituali fismewit fi Kristu. Kull barka. Għazinna fih. Mela xej mażam tana kollox. Ekku għazinna fih sa minn qabel uħol inta d-dinja biex nkunu għarawa għaddisa u bla teba, u d-dimu fl-imħabba, għaddisa u bla teba, sanctified, holy, set apart. Sewa, set apart għalih. U d-dimu fl-imħabba, bla teba, justified, dikija ta' bla teba, righteousness. You are righteous in the eyes of God. Das sikiku inti għatma mill tnubbiħed. Sawa, il-Bibja tajkak li das kemmu l-vant, il-ponent, il-bot, il-vant, mill-ponent laqqas jiftakarom id-nubietna. Daqsek. Jifi, di tifqalek moħħok, sawa. Tifqalek moħħok imma jek jgħal matalla u suppost nemnuha. Mela dak li miktub, hekk aħna. Dik l-identità ta' dik l-identità tiegħi u tiegħek. Fi Kristu dejjem, fi Kristu. Sawa? L-istess ħaġa, jekk nista' naraw l-ewwel Ġwanni 3. L-istess ħaġa. L-ewwel Ġwanni 3, l-ewwel 3 versi. Araw bli mod saħabna l-Missier, semmejnija. Nistu nissejħu u li talla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex, suppost, għax ma jfitx lilu, mela jekk aħna suppost ta' Kristu, suppost id-dinja lilna tarna differenti. Mhux għax jien naf għamilt xi brit kasabiħa jew għax. Alright, xejn ħażin, imma bil-mod kif inġibu ruħna, bil-mod kif nitkellmu, bil-mod kif niddiljaw man-nies fuq il-post tax-xogħol jekk xi ħadd jien naf, whatever, jekk ixini ħaġa. Suppost aħna nies jarawna differenti. Suppost, sewwa, jiġifieri. U bekk inkun nagħtu testimonjanza ta' minnu Ġesu bil-mod kif aħna naġixxu u nġibu ruħna. Issa aħna u li Alla imma se nkunu quddiem qaret u mbagħad inkompli għaddej. Mela. Ma dik la waħda li aħna u li Alla. X'għamel Ġesu għalina iktar? Jew aħjar xebaħ fuq is-salib Ġesu, l-awtorità, tana l-awtorità. L-iskrittura famuża, Luqa 10. Luqa 10, jekk tridu tmorru hemm. Dejjem marbut skont il-Bibja. Sewwa? Vers 19. Araw xejlek, ċarissima, araw tajtkom is-seta li tirfsu fuq is-sipu skorpjuni u telbu kemm qawwa? Fuq il-Bibja tagħkom jeda. Telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. L-ebda, mela inti jekk inti fi Kristu, inti qaddis, inti bla teba, inti righteous, inti set apart, inti fuq l-istess livell ta' Kristu, għandek id-DNA ta' Kristu ġo fik, dak li għajem l-ispirtu tal-mulej ġo fik, jiet ġo fik l-lum l-istess qawwa li għajem il-Kristu mill-mewt,
L-ebda qawwa, l-ebda prinċipat, demonju kbir kemmu kbir, jaħseb kemmu qawwi, kemmu jaħseb li qawwi. Is-soba żejta saqajk inti tagħmlu diarreja. Hekk tgħid il-kelma. Amen. Dak minn aħna fi Kristu. Sewwa, ġifieri dik l-awtorità li għandna fi Kristu fuq il-qawwa tal-ħażen, mhux fuq il-bniedem, fuq il-qawwa tal-ħażen ngħidu. Fuq l-għadu. Ix-xitan laqqas biss jista' jmissek lilek. Alright. ħaġoħa li Ġesu kisbinna dawet narawhom biex wansi nifhmu aħna minn aħna fi Kristu u Ġesu x'għamel għalina nistgħu nkunu f'pożizzjoni aħjar biex nerġgħu niġu għal dik l-ewwel imħabba biex nqabdu dak in-nar iħeġġeġ sewwa iktar ikollna rivelazzjoni ta' din tal-identità tagħna fi Kristu. Iktar inti taf minn xi xilmulej għalek x'għandek issa u allura tista' timxi b'awtorità, b'qawwa u dominju fuq din l-art. Abbundanza, ġwani għaxaxa. Tafu xtejt, xitan jiġi, l-ħallil jiġi biex joqtol ikisser jisra, imma jien ġej biex intikom ħajja u ħajja b'abbundanza, more abundantly. Again, il-ħajja b'abbundanza tibdessa, mux għabata morru kif, again, bispet kollu, kif konna nisimu meta konna qabel, s-sabati u għek, x'tamelu, dak is-salib li tissofri, il-mulej batulek biex. Issa tibda ħajja abbundanti, mux fata morru l-ġenna, meta l-ġenna x'tambi ħajja abbundanti. Għeddi fil-perfezzjoni, issa tibda ħajja abbundanti, u f'kollox, f'kull ta' ħajjitna, prosperità, saħħa, ixini, kollox, kull ta' ħajtek, il-mulej jidek at the top. L-importanti li dejjem iżżomm lilu l-ewwel, dik biss. Għax imbagħad hemmhekk naxquha, meta tibda tikbinna rasna, naraw l-affarijiet ġejjin sbieħ u nibdew naħdmu naġġu skont works, mhux skont x'għamelu. Paċi, għena, mħabba, qawwa, dik id-dunamis power fuq il-qawwa tal-għadu, kif semmejna, li aħna nirrenjaw kif jgħidlek f'Efesin 2. Sewwa, li aħna nirrenjaw ma' Kristu. Alright. Ġifieri araw xwirt, aħwa, araw xwirt rebħinna Ġesu tal-bliħ. Alright? Vers 16 jgħidlek, Efesin 2, vers 6, għajjimna miegħu u qiegħdna fis-smewwiet ma' Kristu biex juri fiż-żmiet li ġejjin lana bla qista grazza tiegħu bit-tieba li wara magħna fi Kristu Ġesu. Intom salvi bil-grazzja permezz tal-fidi nafu għadi l-Iskrittura, kemm darba smajnija. Ma ma se tiġi b'revelation. So, once li jfetulek għajnejk għalija. Permezz tal-fidi u da mhux bis-saħħa tagħna imma b'don ta' Alla. It's a free gift. Meta inti xatt jagħtik gift, jagħtik regal, ma ħdimx għalih inti. Ma mitxej biex takkwistaħ, taċċettaħ b'ringrazzjament, sewwa u daqshekk. It's done. Mhux bopri biex ħadd ma jiftaħar. Għalhekk meta jiddu qudiem Alla mhux ħadd ma jista' jgħid, mulej jien għamiltek għalik, jien għamiltek fil-kastijaj, kemm taqgħid pjanu għalik, halleluja. Ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn qudiem il-mulej. L-importanti jiena għalhekk il-mulej jgħidulhom ma kontx nafkom. Kien qed jagħmlu l-affarijiet malihom qed jagħmlu għall-mulej u hekk fil-verità kellhom aġenda oħra. Imma jiena dak li qed nagħmel għalmet nagħmlu. Biex nidher jien, biex nidher ħelu jien, sabar naf li nħelu xi mir-Rumanija, limited edition tal-92 ma qasadhom jagħmlu bħal illum il-ġurnata. Imma biex nidher jien jew biex proset brother, kemm taf jiddu, jaħsa kif it-taljani fil-spiritu. Jew biex jiġi glorifikat l-isem ta' Ġesu. Ġifieri qed nitkellem ma jalla wieħed ta' ġifieri, qed nitkellem li nnifsi. Sewwa? Ġifieri tarawni għaw fuq li, imma għalfej, xinu motiv li qed nagħmel jien. Sewwa biex nedifika l-Knisja, biex nġib glorja l-ismu, jew ulterior motive, kif jgħidlek bl-Ingliż, aġenda oħra. Sewwa? Hemmhekk imbagħad tidħol ix-xu ta' pride, gburija. U nafu xtejt il-kelma mhux għodu nitlu fiha li Alla jopponi l-gburi ma jtigrazzja l-lumli. Sewwa, ġifieri. Issa, ħantikom 8 punti, minn forsi qed jikteb jekk tinizilhom. Daw fil-verità affarijiet prattiċi ta' ġifieri. Ma kif inti sa
tqabbad dan in-nar, jekk forsi jgħid f'post fej jien naftej glisma jisni xuttajt, jisni m'għandix ikoll dak iż-żiel u għal-mulej, m'għandux ikoll dik il-ħeġġa, dik leġittament biex naqra l-kelma jew biex nqata' ħin mal-mulej jew biex nitkellem fuq Ġesu sirt nisti pereżempju jien naf. U anke kux qed f'dan il-post, imma jekk vera rridu qawmin spiritwali, il-qawmin jibda minn ġofejna. Qabel kollox, ma sax nippretendi li ħana xi revival sabiħ, kollu sabiħ li naraw u kif naraw revivals li ġew matul is-snin u rriduh, u l-mulej jridu. Imma jista' jkun il-mulej mhux qed jirrilaxxa dik il-qawwa kollha għax il-Knisja forsi għadha mhux lesta u tibda waħda maġġurijiet minn hawn. L-imħabba dik il-first love li l-mulej jitkellem fuqha. Klifna dik l-imħabba, jekk jien m'għandix żiel għall-mulej, kif nista' jiena mmur hemm barra nitkellem fuq il-mulej, jekk ma nafux, kif ħa nitkellem fuq xi ħadd li jien ma nafx. Ovvjament di minn naħa tagħna mhux minn naħa tal-mulej, il-mulej dejjem hemmiet, sewwa. Ġifieri, imma tantu ġentlhom l-ispiritu li mhux ħajinforza ħajħalli lilek. Daqshekk huwa ġentlhom l-ispiritu Alla. Sewwa, ġifieri, number one, għatta ħin mal-mulej, ġasa minja, tista' ma ovvja, ma nafx. Għafla Kristjani naħseb ma tkunx ovvja di. Għatta ħin mal-mulej fil-kelma, fit-tifhim, kwatt għandu mod tiegħu, sewwa kif għatta ħin mal-mulej, imma importanti li inti tqatta ħin issib il-ħin. Għandna ħajtna tanti busy. Sewwa xogħol u dik u ħaġa oħra, nkollu għaddejjem ħaġa l-oħra. Bikkem ikollok ċans tuħu kikka kafe, għax ukoll biex qed tagħmel kikka kafe u qed taħħubja fis-istess ħin. Imma għalhekk jridu nagħmlu l-ħin, mhux jekk ikolli ħin, ħajprova jekk insib ħin, il-ħin qatt ma ħassibu, nikkaranta ħin 1000%. Għax ix-xitan dejjem ħajjagħmel xi ħaġa biex inti lilek issa għandek hekk, u mbagħad ċepet in-nanna, u mbagħad għandek il-kelb, u mbagħad irmet tal-pappagall, u mbagħad xi ħaġa ħajsib. Biex inti telfek għax ix-xitan jaf. Jekk inti tkun f'dak il-ħin mal-mulej u qed tqatta' ħin mal-mulej qed tikber fil-kelma, qed titħeġġeġ, ix-xitan jaf inti min inti fi Kristu. Il-problema inti taf min inti fi Kristu. Ix-xitan jaf. Imma hu jaf ukoll li inti taf jew ma tafx. Għalhekk ħafna nies jilabbihom bħal żugraga. Issa aħna ma rridux nkunu minn dawk in-nies, sewwa. Jiġifieri għalhekk importanti li tagħmel il-ħin, mhux jekk issib il-ħin, tagħmel il-ħin bil-fors. Hija għalhekk disciples, Ġesu x'qalhom id-disċipli, morru għamlu followers, ma għamlhomx hekk. Morru għamlu disċipli, fil-kelma disċipli, disciples, disciplined ones, disciplinati. Hija disciplina, bħal xi ħadd li jmur il-ġim. Illum għandek kaptit, għadha m'għandek xabtit, u mbagħad għandek tuħtalħa, ma xorta tmur. Ma mbagħad meta tar riżultat u tara dawk klebs bieħu ma tgħidlek saħej. Tieħu gost mbagħad hija tara b'dak klebs hekk taħsbek xi James Bond hekk ġej. Imma kemm kien hemm xogħol wara kwinti biex ġib dak klebs u dak il-muscles kollha. Dak ħadd ma jara, kulħadd jara s-suċċess imma x-xogħol ta' wara kwinti behind closed doors dak ħadd ma jarah. Imma dak ix-xogħol li propju inti sewwa mela tkun qed tinafa, se tinaġen hemmhekk tikber, sewwa. Mela li tqatta' ħin mal-mulej, timmedita fuqha. U di anke mhux ġast taqra l-kelma, xejn xejn ħażin ta' ġifieri taqra l-kelma, imma immaġina, uża l-immaġinazzjoni tiegħek, hekk ivviżwalizza dak li qed taqra, mhux ġast għajt li se nkaqlem. Le, ivviżwalizza dak li qed taqra, immaġina x-xena hekk, jien naf hekk ma nafx jien naf fl-aħħar xena ħadik qed tiġi f'moħħi. Ivviżwalizzaha, immaġina Ġesu qed jitkellem kieku qed hemm preżentina, kif x'qed jiġi, x'qed nara madwarju. Tiskanta ta' għalmenu jiena tejn, jiena insiba tejn il-ħaġa. Tifhem, jiġifieri. Number 2, il-qima, worship. Waħda mill-affarijiet li tista' tagħmel inti biex terġa' tqabbad dak in-nar. Isma' songs, mura dak is-songs li inti kont tisma' fil-bidu meta iltqajt mal-mulej. U kieku dawk propri stess diski li inti forsi enuk biex tesaq il-mulej jew enuk biex inti tidħol fil-qima u tibda tesperjenza tal-qawwa talla.
tista' tgħinek, apparti tista' tisma' kull tip ta' worship, ġifieri ovvja. Imma di ħaġa tista' tgħinek. Sewwa jien kultant ġieli nagħmilha. Nfittes song li ma nisma' ħażbin, ma kien probabli waħda minn dawk is-songs li meta kont għadni fil-bidu tiegħi kienet enitni u kienet iddaħħalni fil-preżenza u nerġa' nidħol f'dik tifhem tgħinni biex nerġa' nitħeġġeġ iktar. Jridix ħaġa tista' għal min irid tista' tgħinek forsi. Number 3. Di Ejja naqbżuha naħseb di. Humility. Naqkel ma kellux vera. Naqbżuha. Nispiċċaw messaġġ hawnhekk fil-każ. Humbling yourself. Il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Pietru, humble yourself and he will exalt you. Umilja lilek innifsek u hu jeżaltak. Li waħda mis-sinjali li inti suppost għandek tkun taf li qiegħed f'post perikolus, ma inti ma tħossx il-bżonn li titlob. Għax inti bażikament jekk kemm mhux qed tgħidha bil-kliem, il-Alla tgħidlu jien m'għandix bżonnok, jien nista' nagħmilha bil-mod tiegħi, qgħod fuq is-sajt, ħanagħmilha my way. I did it my way. Ejja, mbagħad fattarija. Mbagħad ħafna darba hemmhekk nindunaw li għaxxaqnija, imma humility. Kemm irid nkunu, mbagħad x'kompli lek il-Bibja, l-ewwel Pietru. Qassu għax l-għadu tagħkom dejjem qassa bħal il-jun jara min se jibla. Jekk inti ħoġġa nara mulej, mhux u jibilek inti tibbilgħu taħarqu u ġibu barbecue. Sewwa, kif fil-verità u d-destin tiegħu fl-aħħar ta' żmien. Jiġifieri imma umiltà tirrikjedi umiltà li inti tiklob, li inti tmur għand il-mulej. Number 1, dan huwa Alla tal-Univers, vera, he's our friend, huwa l-ħabib tagħna, he's closer than a brother tikek il-kelma, imma tinsiex diħlu qudiem Alla sovran. Sewwa inti you are the creature, he's the creator. U dak li jikkrea. Inti ġas il-kreatura, ġifieri nitlu b'sens ta' reverenza, vera tidħol bil-konfidenza minn inti fi Kristu u titlob dik il-ċertu boldness bħala iben Alla, jiena bħal tifel li jmur qudiem is-sew mhux please daddy jekk tista' nista' mmur inħasseb għadux saqsi, il-missierek saqsi. Inti taf x'relazzjoni għandek ma' missierek. Minux semmija l-pasterdi, ġab eżempju bit-tfal tiegħu. Tfal inti ma jmurx fuqek, tista' tieni nikol please. Għax irrid ħantik nikol, qasam ma jfessaqsini għapat ukoll. Dak li huwa tiegħi huwa tiegħek. Kollox diġà. Sewwa, jiġifieri imma it requires humility. Għax inkella mbagħad again teġa' tidħol il-pride, il-kburija. X'naf jien, x'idilien, meta jidilien, x'naħseb jien, x'laħjar jien. Nwarbu l-Alla minn nofsu. Dik hija pride, mhux dak li għodu jisfu fit-tor daka komedjanti mis-simsi. I mean, circus, ngħidlu jiena, ma insomma. Imma leħen għalihom. Imma pride hija jiena, l-ego tiegħi. Fil-psikoloġija hemm dik li ħaġa jgħidula ego, me, myself and I. Sewwa, dik suppost dik mietet meta aħna twilidna mill-ġdid, meta aħna tammidna ġejna mamda submerge għalhekk inti mhux qattulek erba' taqtiriet, inti you submerge aħna mitna ma' Kristu u xuxtajna bħala bniedem ġdid. U meta jerġa' jipprova jqajjem riexu il-bniedem antik, tgħidlu oj, inti suppost mejjed. Jiena llum fi Kristu, inti postok mhux hawn, inti suppost mejjed. Sewwa għalhekk kuljum terġa' tiddedika ħajtek il-mulej, tiġġedded moħħok kif jedina f'Rumani 12. Ġeddu ħsibijietkom. Be transformed by the renewing of your mind. Sewwa, jridix ħaġa ta' kuljum, mhux ħaġa li tiġi għax twilit mill-ġdid, l-ispiritu tiegħek huwa mġedded, huwa ġdid, huwa righteous, huwa l-istess spiritu ta' Alla, imma il-moħħ tagħna karnali jrid jiġġedded ir-ruħ, is-suka tiegħek, is-sibijiet tiegħek jridu jiġġeddu. Ma tistax jiena ngħid li Kristjanu mbagħad jien naf nitkellem bħad-dinja, naġixxi bħad-dinja, hemm konflitt, hemm xi ħaġa ħażina. All right. Fejn wasalna? Number 4? All right. U hija, għamel tikteb isma' pritki isma' messaġġi li jinkoraġġuk. Sewwa, mhux ħadd irreplace taqra l-kelma, all right? Suppost ovvja di, imma
Isma' messaġġi li inkoraġġuk. Ġifieri sib preachers li taf li huma aligned mal-kelma tal-Alla li qegħdin fordni u qegħdin taħt kavink apostoliku, hemm preachers li huma tajbin iwa, sewa, għax bħal ma ħażin hemm it-tajb ukoll, hemm il-ġenwin. Isma' messaġġi minn tid-dar l-ewwel qabel kollox għax inti mħawwelaw. Hello, kull minn tid-dar, kull minn tal-pulptu. Sewa, ma hemm xejn ħażina hemm kellim oħra li nisma' barranin imma l-ewwel ma nikol minn hawn jien. Jiena meta qabad niġġuħ imur nikol issa l-ġota miż-żewġ, meta kont ma' Tommi, not għand Tommi, nikol għand Tommi mhux minnu kont innanna. Tajjeb ġej kont imur innanna nikol għandax tagħmel la ġib il-bor fil-żul minn hemm. Imma fl-aħħar aħħar id-dar ħamuni. Amen. Immaġina, ommi sajed, ħamu kont innanna tajjena, għax ta' nanna ġobni. Ma diċ għasam, ħati jkoll inti mhux innanna, jien sajjek lek mhux innanna. Inta għawtiex, mux għanna għantiex. L-istess ħaġa, niklu minn dal-pubta aħna maħawlina u għek. Jek inti ibben jew bint, għax aħna muħnex membri, aħna familja, jek inti ibben u bint, dan huwa il-sosten tijek minn fejn tiġi mitmuħ il-kelma biex u bat toħroġ barra u titma l-oħrajn. Titma id-dinja għazzana u mġewħa ten barra. Jina u inti risposta aħwa. Sawa? Inkazzal mulej. Kombinazzjoni, God incidentally, it-tini song li ftaħna bija, Thank You Lord, ta' Don Mowin. Sawa? Għanna ma kissu ċuttazza ma' l-probtu. Ingazzal mulej. Tegli, forx għan ingazzax, ma tafx miex ġaddej. Jissanta ma' għazzata, tullun li ħajsak mill-infern, u kol ma' dakx tiqaf t-ingazzax. Dik bis, u kol, għandek t-ingazzax bla waqfin, għasab wara l-barkiet. Semmejna ftita fil-bidu l-eredità li tana Kristu li rebħinna permess tas-salib. Illa ta' skemmen fuq t-ingazzax, ma taf ma saċi s-sib wahda, bis ta' wahda. Grazzi Ġesu jien, naf kif tqum fil-ħodu, grazzi Ġesu tal-li għajmti, tal-li jena the righteousness of God, jena ibnek, jew bintek, jena, da' skemmen. Jek forsi uża l-kelma stess. Uża l-kelma biex tiklob bija. Tifhem jekk forsi jien naf ma tiġix naturali, uża l-kelma stess, iklob bil-kelma, sib vers u ringrazzja mulej b'dak il-vers. Blazek. Ma kontinwa ringrazzja mulej, għadi tiġi għal-punt li jmiss. Iklob l-Spiritu. Iklob l-Spiritu ħin kollu. Pray fervently. Pawlu, insejt fejeda, provajt insiba ma saċ insiba x'raġuni, fejedhom nixtieq li kol titolbu bil-Spiritu. Insejt fejeda blament. Jude 1:21, thank you. Fejedilhom u l-ewwel Korintin 14 verse 5. Ħana, l-ewwel Korintin 14. L-ewwel Korintin 14 verse 5, thank you. Il-kol kemm intom nixtieqkom titkellmu bl-isna, u mbagħad ikkomplu istaktar tkompli profetizzaw, whatever. Imma għax xewqa ta' Pawlu, kemm importanti tiklob bl-isna. Kull fejn tkun, ix-xogħol, id-dar, qed taħsel, jien naf, qed is-suq, ma ħabbit il-passer, tal-xajnek għax tispiċċa filmu li iktar kmieni mbagħad. Imma iklob l-Ispiritu. Tinsewx dik hija l-iktar talba perfetta ħanejtek għax huwa l-istess Spiritu tiegħek li jikkomunika dirett mal-Spiritu tal-Alla. Inti ma tafx intejt kif tgħid il-kelma u jiklob bit-tnejjiet li aħna ma nifhux. Imma inti qed tiklob ir-rieda perfetta tal-Alla, ġifieri żgur ma tistax tisbalja, żgur mux ħatfattara dik, żgur, niggaranti l jiena. Imma inti tiżżomm dik il-komunikazzjoni, tiżżomm sewa anke fuq ix-xogħol jien naf. Ngħid għalija, pereżempju, jiena sejjer mill-lesena l-oħra, eżempju. Jew qed inkanta l-mulej f'qalbi qed inkanta xi worship song, ġast biex imur minn klassi għall-oħra jiena. Jew niklob fl-ispiritu, ma qed iżżomm dak il-komunikazzjoni għax ovvjament ma sax tagħmel ġota sieħa fil-kamra magħluq kieku hemm iċ-ċans iwa. Imma ovvjament il-ħajja miġek. Imma l-menu tiżżomm dik il-komunikazzjoni mal-mulej. Għad tiżżomm dak in-nar baqbaq. Sewa? U aħna suppost nkunu sakrifiċċju ħaj fuq sakrifiċċju inti in-nar biex ikok sakrifiċċju jitjaqbad. Rumani wieħed. Nixtieqkom aħwan, I implore you, I beseech you, brethren, that you provide your bodies as a living sacrifice. Intom toffru ġisimkom bħala sakrifiċċju ħaj qudiem il-mulej. Għannar jitjaqbad biex inti tkun sakrifiċċju, inkella ma inti sakrifiċċju xejn. In-nar tkun jaqbad, sewwa. U aħna llum l-artar li tabernaklu tal-Alla għax għandna l-Spiritu tagħna fina.
Mela dak in-nar irrid jibqa' jaqbad. U di waħda mill-modi hu. Li tikkob l-ispirtu. Jekk m'għandekx id-don tal-insna, ikkob il-mulej. Ma importax, ikkob il-mulej. Il-Bibja tgħidlek. Ix-xenqu għad-doni u l-mulej jagħtihulek. Xejn ma ħajżhom għal min saqsih. Ix-xenna għalih. Għalih. Jekk tixtiequ ma qatt ma ġefejtu, ix-xenna għad-don tal-insna. Hija waħda mill-iktar modi potenti kif inti titkellem malla. Sewa? U ironikament, hija waħda mill-armatura tal-Ispiritu kif jgħidlek f'Efesin 6. Ħafna drabi fuq fil-vers ta' qabel aħna, jibda jsemmi il-best spirit of righteousness l-elmu, l-żarbun, kollha tajbin, ma mbagħad fl-aħħar xi jgħidlek. It-torbu fil-Spiritu wkoll jgħidlek. Mhux ma nixċans naqrawha ħabba l-ħin imma dik hija parti mill-armatura wkoll. Li inti żomm il-komunikazzjoni malla. Number ma nafx li wasanna. Ix-xirka, fellowship. Importanti li inti żomm xirka mal-aħwa. Tiġi knisja, tixxirek maħutek, għalhekk aħna knisja, il-kelma knisja x'inhija? L-erq tagħha ġejja minn KNS, kienes, meta tiknex tagħmel inti tiġbor ħmierġ u ġibu fuqha waħda. Meta aħna niġu knisja, niġu fil-miġġema, niġu post wieħed, bħal meta tiknes u ġib kollox f'post wieħed. Sewwa? Jiġifieri għalhekk kienes, knisja, niġu fil-miġġema biex flimkien bħala ġisem wieħed in one accord, mhux il-Honda in one accord fi qbil, sewwa? Nfaħħu ma flimkien, nisimgħu l-kelma, nixxierku, nibnu l-xulxin, ninkoraġġu l-xulxin. All right? Jiġifieri għalhekk importanti li tixxierek, jiġifieri sewwa ma sax nagħmel knisja mill-YouTube jiena, ħana YouTube ma stajjeb il-YouTube u għadda tajba, ma il-knisja parti x-xirka hija importanti ju. Għax inti qed tiġi flimkien, number one qed tiġi mitmuħ il-kelma. Sewwa, aħna din taħt sotto kopertura, qegħdin taħt dilka apostolika, taħt kopertura apostolika, fejn qed tikber tiġi mrawwem, qed tiġi mgħallem, qed tiġi equipat. Thank you. X'ma tdurlix. Equipaġġat. Tal-int kelma ġdida. Għax bil-Ingliż equipped, iktar faċli bl-Ingliż. Sewwa, imma kif ħad tiġi equipaġġat jekk inti tibqa' d-dar? Ma stax jiena. Iron sharpens iron, eżatt. Fejn jiena qed ngħin il-ħija u ħija jgħinlili fejn nisbalja jiena niġi korreġut u jekk hemm bżonn nikkorreġi bl-imħabba, nikkorreġi, ngħin il-ħija, nurih niftaħ għajnejh fejn tisbalja. Biex hekk. Jiġifieri importanti l-fellowship u bil-fors, ma nistax noqogħdu mingħajr aħna. U l-aħħar waħda saqs il-mulej, għajmin l-aħħar waħda se kienet l-ewwel waħda di, imma saqs il-mulej kuljum biex itik qaċċ u ġuħ għalih. Sewwa, ġifieri jekk inti klif ta' klaċċ għall-mulej, jekk inti tħossok f'post nieċef ta' deżert, li it's okay, kollha ngħaddu minnha di m'hemmx kundanna, da mhux messaġġ ta' kundanna, anzi da messaġġ ta' inkoraġġament. Jekk inti qed tħossok anke daw li tissegwi, inti tissegwi, qiegħed f'post fejn qed tħossok xogħod m'għadekx mhux qed tħossok viċin tal-mulej, mhux għax il-mulej telqek ta' inti qed tħossok il-bogħod mill-mulej għal raġuni oħra, x'inhi. Dan huwa l-mument fejn inti tista' bħal dak libel il-ħali tiġi lura sewwa u l-missier qiegħed hemm lest bidejh miftuħa biex jilqek lura. Anzi mhux jibqa' lest, jiġri għalik terġa'. Għax hekk tgħidlek il-kelma, l-istorja jgħidlek. Ma jiġi fuq kif kien għadu ħaddej fil-bot. Li biex għallu dnibt konti kontom xiddu l-qor, libsu ċuket, għamlu l-mantar, oqklu l-oġu law xkien. Għamlu festa mill-ewel. Sawa, u l-missier dak kif jagħmel lilek. Jekk inti tħossok il-bot, jekk inti dan huwa l-mument fejn mulej qed jgħidlek erġa' lura id-dar, erġa' lura għand missierek, sewwa erġa' lura għandi allura qed jgħidlek il-mulej. U jiena nerġa' nibnik, nerġa' nħabbek miegħi u nurik kemm ħabti u nurik jien min jien, nurik inti min inti, sewwa u nerġa' nirrestawrak. Forsi inti
whatever, jien naf, ħabba ċertu affarijiet forsi tlaqt il-mulej, abbandonajtu il-mulej, għamil ċertu snin. Il-mulej xorta għadu jistennik bl-istess imħabba li kellu met inti kont għadek fih. Sawa, jista' jkun ġast tlift il-fervur biex għadek kristjan, għadek top il-mulej, għadek salvat, imma is-sottajt. Sawa, bħal dik qassija jek ma s-saqqijiex. ħad xotta fl-axħa jek ħad ma s-saqqijiex ħad modi. Sawa, il-mulej teglek, ejja għandi ħalli nisqik bl-ilma frisk. Dak l-ilma ħaj li inti qabt ma jabdek laġ bih. Sawa? Għan konkludi għawek għaxan kabbal ħin. Imma nittama li kien ta' inkoraġġament għal-messaġġ, nittama li mulej tkellem. Sawa? U nixtieq anka li qabelna u konna tu l-opportunità jekk kawxat li mhux salvat, jekk kawxat li tixtieq illum ta' ħajtek il-mulej, jekk hux hawnhekk forsi jolli idek, jekk inti għadek qatt ma tajt ħajtek il-mulej, tixtieq li l-lejla inti mhux il-lejla issa tkun taf li inti salvat, li inti wansi tal-għajnek fuq din l-art, ħatiftaħhom ħdejh fil-ġenna. Jekk inti qatt ma minti il-Ġesu, is-sit u s-Salvatur tiegħek, anka inti qed tissegwi fuq YouTube ukoll, nissiednek biex bil-fidi mhux pappagallizmu, da ma nirpetux aħna t-talb ma nirpetux għax għala xi ħadd, neduha bil-fidi sewwa, nemnu dak li qed ngħidu. Il-kelma tagħla tgħidlek bil-fidi f'Rumani 10, jekk inti tistqarb f'ommok, Ġesu l-mulej u temmen f'qalbek, temmen hemm il-fidi, mhux għax rajtu, imma temmen bil-fidi li Alla qajmu mill-imwiet, inti illum tkun salvat. Dik hija kelma ċarissima abjad fuq l-iswed, m'hemmx fejn iddur magħha, Ġesu huwa l-uniku salvatur medjatur, m'hemmx ieħor, sewwa, mhux Buddha, mhux Krishna, mhux confused-ish, because he was confused, unfortunately, mhux Muhammad, b'rispett kollu li Ġesu biss. Mingħajr Ġesu inti tintilef fl-abissi tal-infern, dik hija l-verità, ħafna nies ma jħobbux jisimgħuha, ma dik hija l-verità. Ġesu biss huwa l-uniku medjatur, tieni Timotju 5 jgħidlek, hemm medjatur wieħed bejn Alla bidem Kristu Ġesu. Daqshekk. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek tkun żur li inti salvat, nisilek tgħid it-talba warajja, ejgu mulej Ġesu, jiena naraf li jiena midneb, nitolbok mulej ejja f'ħajti, nitolbok biex inti is-salvani, jiena llum nemmen li Ġesu huwa li ben Alla l-ħaj, huwa miet għam il-xoxta għal dubieti biex isalvani mill-pina tal-mewt u biex iħabbibni miegħek missier. Jiena llum niċħat lix-xitan u l-opri kollha tiegħu u llum niddikjari lil nifsi li jiena ta' Ġesu. Ġesu huwa s-salvatur tiegħi u l-mulej tiegħi u millum l qoddim jiena ħansegwi lil Ġesu u nwetta il-pjan li Alla għandu għal ħajti. Fisem Ġesu Kristu niklob dan, amen u amen. Jekk inti għaddi talba, għattu ċabxi pal-mulej, amen, amen, jistħoqlu, amen, amen. Għoja għal-mulej, amen. Jekk inti għaddi talba l-ewel darba, inti l-lum salvat, inti l-lum ismek ġi miktub fi ktib tal-ħajja ta' dejjem, inti l-lum għadak xladu tal-la ma ġiet il-ħabib tal-la. Dak kollu li kemna fuqu u ħafna iktar dik just summary, imma dak kollu li Kristu kiseb permezz tas-salib huwa kollu kemm tiegħek di l-eredità li Ġesu kiseb għalina hija kollha kemm tiegħek di l-awtorità kollha fuq id-dominju tax-xitan tinsab fik. L-qawwa li qajmet il-Ġesu mill-mewt tinsab ġo fik illum. Ġesu huwa s-sit tiegħek huwa s-salvatur tiegħek imxi warajh, issa li tittamel ibda l-kelma, tkellem għal mulej fit-talb, id-dialoga miegħu, ibni relazzjoni miegħu għax hu jixtieq ibni relazzjoni miegħek. Tkellem bil-lingwi, tkellem għal mulej fit-talb, ixxierek sib knisja, aħna nsidnuk ovvjament biex tingħaqad magħna hawnhekk ġewwa River of Love, aħna niltaqgħu l-erba' u s-sibt fis-seba' ta' filgħaxija nibdew bit-tiffi u l-qima u l-kelma u x-xirka flimkien u l-ħadd fil-għodu fl-10. Sewwa nisidnuk biex tingħaqad magħna. Ejja ħalli tiġi mitmuħ mill-kelma mingħajr kompromess kifini iswed fuq l-abjad ħalli tikber
u inti tiskopri mhux biss minti fi Kristu imma l-pjan li għandna Alla għandu għalik, għax il-mulej għandu pjan għalik, anke li inti tissegwi, u iridek li inti twettaq tal-pjan. Issa li inti sirt Kristjan, issa li inti sirt tal-mulej, għax Kristjan tfisser ta' Ġesu, Christ-like, Kristjan ta' Kristu, sewa, nisseduk biex naqat maħna. Ejja wek, ix-xirek maħna, ikber fil-mulej, ibdaqra l-Bibja, importanti taqra l-Bibja, kif semmejna, ma stax tikber minnar ma taqra l-kelma talla, sewa, Ġesu huwa l-kelma talla, sewa, ġifja kif taqra l-Bibja, taqra l-istess propju klim Ġesu. Max fejdu maħħa. Mipija narawkom, kabjessi waħwa, u ċaw ċaw. Gloria al-mulej. Nuburif għaw, għasen kom uburif